Missieri kien il-ħaruf tas sagrifiċċju u tħalla waħdu waqt li ġie aggredit violentament fil-Gasin Nazzjonalista tal-Ħamrun fil-Marċ tal-Festa naraħat li għadda, hekk iddikjerat b'kitba fuq Facebook. Maraja Mifsud Bonnici, bint Noel Mifsud Bonnici, li spiċċa jiġi operat l-isptar wara li ġie aggredit minn grupp ta' partitarji nazzjonalisti u sofra diversi ġrieħi. Mifsud Bonnici indirizzat lil missiera bħala il-ħaruf sulu għax li kieku ma kontx b'saħħtek min jaf x'kien jiġri minnek. Hawnhekk kienet qed tirreferi għal fatt li missiera waqt li kien qed jakkumpanja lil kap nazzjonalista Bernard Grech imbagħad ħalla waħdu fil-ħin tal-aggressjoni. Din seħħet eżatt wara li Noel daħal fil-Gasin Nazzjonalista biex jargumenta ma' Manuel Attard li jmexxi il-bar tal-Gasin u persuni oħrajn li l-kap kellu dritt ikun hemm ġew. B'riżultat inħolqot il-kommozzjoni sħiħa fejn Noel Mifsud Bonnici beda jiġi offendut mill-barmen u grupp ta' persuni li s'issa għadhom mhux identifikati bdew isawtuh b'mod salvaġġ. F'dan il-ħin il-kap nazzjonalista iddeċieda li jitlaq minn fuq il-post u waqt li ħalla l-partitarju tiegħu jaqla d-daqqiet qasam għan-naħa l-oħra tat-triq biex jippoża man-nies għar-ritratti u minflok jitla fil-gallerija tal-Gasin tal-Banda San Giuseppe biex joqgħod ixejjel lil folla tiċċelebra l-festa. Maraja Mifsud Bonnici komplet tikteb li l-missiera mhux talli tefgħu f'nassa b'referenza għal dak li sofra iżda imbagħad ħadd ma kien kapaċi jiddefendih inkluż il-kap nazzjonalista. Mill-ħadd l-hawn Bernard Grech u lanqas il-Partit Nazzjonalista ma l-istenn kelma dwar dan inkluż il-midja tagħhom. Fil-kitba fuq Facebook, Maraja Mifsud Bonnici irringrazzjat lil daw kollha li batu jistaqsuha dwar is-saħħa ta' missiera waqt li qalet li issa qed tirkupra bil-mod wara operazzjoni maġġura li kellu jagħmel minħabba qtuħ ta' legaments li sofra f'siequ il-leminija. Iddikjerat ukoll li ma trix taf iżjed bil-Partit Nazzjonalista wara dak li ġara nhar il-ħadd li għadda. Sa dan it-tant fuq l-istess post kelmet ukoll il-mara ta' Noel Mifsud Bonnici li qalet li kien hemm min ipprova jgħid ukoll li din l-aggressjoni mhux veru seħħet u anke qal li kienet fake news. Saħqet li se tiftaħ każ il-qorti minħabba din il-malafama fil-konfront tagħha u ta' żewġha. Min informazzjoni li għandu One News bosta nazzjonalisti tennew fi gruppi ristretti fuq Facebook li dak li ġara il-ħadd kien biss gidba u sansitra li mart il-vittma inxtrat biex tikdeb. Il-fatti juru li din ma kienet gidba xejn bil-medja lokali kollha tirrapporta il-każ li fqal-medja tal-Partit Nazzjonalista. Il-ħamis One News vela li dan is-sede tal-Partit Nazzjonalista fil-Ħamrun jitmexxa minn ċertu Manuel Attard, kanvażer tal-ex viċi kap u deputat nazzjonalista Mario De Marco li wkoll serva bħala xufier miegħu meta dan kien ministru fi żmien l-aħħar gvern nazzjonalista. Nhar il-ħadd stess dakinhar tal-ġlieda De Marco wkoll ippoża għar-ritratt mal-istess Attard quddiem id-daħla tal-istess Gasin. Kien One News li nhar it-tnejn irrapporta b'mod esklusiv din il-ġlieda vjolenti fi grupp magħluq ta' partitarji nazzjonalisti fuq Facebook mart il-vittma spjegat li dak li ġara u rrimarkat li l-persuna li bħalissa għandu dan il-Gasin fideh beda joffendi lir-raġel tagħha u wara ġie aggredit minn numru ta' persuni. Dan l-attakk qajjem furur sħiħ fost partitarji nazzjonalisti u kompla jikxef il-firda li baqgħet tiddomina bejn il-fazzjonijiet differenti li jeżistu fil-Partit Nazzjonalista.